Bonġu Janis. Kollox sew? Qed nieħu pjaċir nisma'? Janis, għadek tiftakar l-ittri illi tallimt l-aħħar li tqajna? Iwa dawk huma n, a, s, d, t. U bihom iffurmajna kliem bħal ma, da, ta, dam. Tajjeb li tqajt tiftakar, nibqa' ftakarhom għax illum se nintroduċu ittri oħra u se nużaw l-ittri li diġa tallimt kif ukoll l-ittri l-ġodda sabiex nitgħallmu kliem ġdid. Illum Janis se nitgħallmu żewġ vokali oħra u 3 konsonanti. Il-vokali li ħanitgħallmu llum huma o, i. Filwaqt li l-konsonanti li se nitgħallmu llum huma p, n, g. Janis, issa se nagħmlu attività. U f'din l-attività inti trid issib l-ittra li se ngħidlek fost ittri oħra. Ftemna? Tajjeb, mela bdejna. I. Ara Janis, hawnhekk għandek I miktuba ittra kapitali. Filwaqt li għandek I miktuba ittra żgħira. Fl-eżempji l-oħra hekk ħajkunu miktubin ukoll. Ittra kapitali u ittra żgħira. O. P. Le, dik, I. Jiena rridek issib l-ittra P. N. G. L-ewwel waħda tajba. G ittra kapitali. Imma t-tieni waħda jiddispjaċini. Għażilt l-ittra l-ħażina. It-tieni waħda hija Ġ għaliex għandha it-tikka fuq rasha. Aħna rridu l-ittra G. Isa, Janis, erġa' prova. Tajjeb Janis, issa li naf illi tagħhom ħanoħolqu sillabi bihom dawn l-ittri u nipprattikawhom. Preparat? Mela bdejna. P-a-pa, P-i-pi, P-o-po, N-a-na, N-i-ni, N-o-no, G-a-ga, G-i-gi, G-o-go, M-a-ma, M-i-mi, M-o-mo, S-a-sa, S-i-si, S-o-so, D-a-da, D-i-di, D-o-do, T-a-ta, T-i-ti, T-o-to. Smajtom tajjeb Janis. Tajjeb, dan ifisser li nistgħu ngħaddu għall-attività li jmiss. Ħanaqbdu xi ftit mis-sillabi li semmejna u permezz tagħhom ħanoħolqu xi kliem.
Ejja ħannaraw xi kliem ħajrnexxilna noħolqu. Pa. Di. Nam. Soppa. Tin. Tajjeb Janis, għallum għamilna biżżejjed, issa ħanħallik, għax naħseb tixtieq tilħaq tilab naqra qabel l-ikel. Insellimlek.